Fl-aħħar 5 xhur kien hemm żieda ta' 1000 tifel u tifla li jagħmlu użu mill-iskema ta' Childcare Centers b'xejn. Issa l-ammont ta' tfal li attendu Childcare Centers laħaq 3300. Dan ġie żvelat waqt l-inawgurazzjoni tal-Qawsalla Smart Kids Childcare Center fil-Gżira. B'riżultat ta' dan aktar minn 200 ħarġet taħdem mill-ġdid. Għal dan iċ-ċermen tal-Korporazzjoni Xogħol u Taħriġ Clyde Caruana. Primarjament kien attribwit għal fatt li kien hemm ommijiet li daħlu jaħdmu li nestimaw li kienu l fuq minn 200 li daħlu jaħdmu wara li kienu ilhom neqsin mid-dinja tax-xogħol, kif ukoll ommijiet oħra li kienu qegħdin jaħdmu però ma kienux qegħdin jieħdu it-tfal tagħhom ġo Child Care Centers. Inżidu ma' dawn ukoll dawk l-ommijiet li qegħdin fl-edukazzjoni jew fit-taħriġ. Issa in-numru ta' Childcare Centers mifruxin madwar pajjiżna ilaħħaq 72 bi 13 minnhom ikunu fidejn il-Gvern. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna preżenti għall-inawgurazzjoni qal li qed jonqsu l-ostakli għall-mara biex tintegra fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li dan iċ-ċentru huwa eżempju ta' taħlid bejn tfal ta' kulturi differenti. Din is-sena, in-nefqa tal-Gvern f'dan is-servizz se tlaħħaq l-4 miljun euro.